Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Għadni qed nirtrot, kont mixja fil-pjazza u f'daqqa waħda nara l-Salvina titfixkel u taqa'. Mort ngħinha tqum u provajt nara x'kienet il-kawża tal-waqa', però fejn waqgħet Salvina kullimkien li x'kien jista' bniedem anzjan jaqa' hekk mix-xejn. Le mhux bil-forsa xi jitfixklu f'xi ħaġa, fil-fatt ħafna drabi jew ikunu tilfu l-bilanċ, jew jiżolqu f'xi daqsxejn ilma, jew itihom ħażin, jew titbaxxilhom il-pressjoni. Ikun hemm ovvjament każijiet fejn jitfixklu f'xi ħaġa, ġieli jitfixklu jew fl-agmara, jew l-annimali, u dawk huma xi ftit mill-prekawzjonijiet li jridu jieħdu biex jevitaw li milli jaqgħu. Pereżempju jneħħu tapiti li jkunu laxki, li jkunu luż, jew nkella li ma jżommux ħafna klater, ġifieri imbarazz fin-nofs minn fejn il-passaġġ, minn fejn jgħaddu fil-passaġġ jew fil-kmamar ta' djar tagħhom. Però numru mhux ħażin ikunu kawża ta' li kif qed qabel jew jitilfu l-bilanċ ħabba xi problemi ta' artrite u ġeħ fil-ġogi, allura meta jitfgħu il-pass jitfgħu pass ħażin u l-anzjan jirriżulta li jaqa' u jkollu problemi mbagħad iktar serji. Sfortunatament, il-problema tal-waqat ittellef xi ftit mill-indipendenza tal-persuna. Apparti minn hekk, waqa' jista' jkollha mbagħad konsegwenzi aktar serji. Fil-fatt, is-servizz tal-anzjani, tal-mediċina tal-anzjani joffri clinics apposta għall-anzjani li jaqgħu, ġifieri tant hija problema serja fl-anzjani u problema komuni. Waħda mill-iktar konsegwenzi serji tal-waqgħat fl-anzjani hija li jkollhom ksur. Ksur jista' jkun fl-idejn u jew nkella fil-koxxa fil-ħibbon, fil-flon tal-ħibbon. Li ġġib l-iktar konsegwenzi kbar ħabba li tirriżulta f'nuqqas ta' mobilità, tirriżulta fuq operazzjoni l-anzjan ikollu bżonn li ssirlu operazzjoni x'inkella ma jkunx jista' jerġa' jimxi. Però anke ksur fl-idejn jaffettwa l-anzjan għax ma jkunx jista' jkompli bl-affarijiet ta' kuljum li jagħmel ġifieri biex jkollu bżonn għajnuna biex jinħasel, biex jilbes, biex isajjar, biex jiekol kultant ukoll. Ġifieri waqgħa tista' ġġib dawn il-konsegwenzi serji. Kultant ninsew li barra dawn it-tip ta' ksur jista' jkun hemm ksur fis-sinsla tad-dar. Ġifieri ksur ma jkunx ksur gravi, però jirriżulta fuq ġieħ persistenti fid-dar li jista' iġiegħel l-anzjan li ma jibqax jimxi bħalma kien qabel jew joħroġ mid-dar bħalma kien qabel. Allura, waqgħa jista' jkollha konsegwenzi serji. Barra dat tip ta' problemi ta' ksur jista' jirriżulta fuq ġieħ, sempliċi ġieħ mingħajr ksur. Ħabba li jkun hemm fjammazzjoni fejn l-anzjan ikun laqat. Kultant tidħol ċertu biża' fl-anzjan li jibda jibża li ħajaqa' kull darba li ħajimxi. Allura tikkawża li ngħidula social isolation, jispiċċa ma joħroġ mid-dar. Meta persuna tara li xi ħadd ieħor jaqa', tajjeb li tmur tagħti l-ewwel għajnuna. Iżda fil-każ ta' persuni anzjani, kif għandu wieħed jgħin ħalli ma ssirx aktar ħsara? Meta naraw anzjan mal-art, l-importanti l-ewwel ħaġa naraw il-persuna hix sessija jew le tilfiċ minn sensija. Għax jista' jkun li l-anzjan waqa' għax tagħtu puplesija. Jew nkella x'taħħas ħażin taħħat aktar qalb. Allura l-iktar ħaġa importanti wieħed jara li l-anzjan il-persuna hix sessija jew le.
Għax jekk ma tkunx sessija importanti li wieħed ipoġġiha fuq ġenba li ngħidu la resus position. Però mbagħad konsegwenza oħra li anzjan meta jaqa' kifet hija li jkollhom xi ksur jew iweġġaw x'imkien f'idejhom jew saqajhom. Għalhekk importanti dak li jkun isaqsi l-persuna għandi x'imkien qed juġaħħa. Pereżempju jekk l-anzjan jaqa' u jweġġa' jolqot rasu jew ukoll hemm trauma iweġġonqu, importanti wieħed kif iċċaqlaq il dak li jkun għax jista' jagħmel iktar sara milli ġid. Jekk l-anzjan il-persuna ma tkunx tista' tiċċaqlaq mill-art, ma jkunx jista' jintrefal fuq xi sodda jew pereżempju fuq siġġu u jkun fl-art, importanti li nagħmlu xi ħaġa taħthom biex naqtaw il-kesħa tal-art. Hija problema komuni pereżempju li anzjan jaqa' jagħmel ħin twil fl-art u dan jispiċċa li tinżillu ħafna t-temperatura. Problema komuni anke f'Malta, però problema komuni fl-anzjani. Li ġib konsegwenzi iktar serji barra l-ksur li jista' jkun hemm tista' ġib konsegwenzi fuq is-saħħa tal-anzjan u l-kwalità tal-ħajja ta' wara dan l-avveniment. Importanti li fid-djar tagħna stess nagħmlu li nistgħu ħalli nevitaw il-waqgħat. Importanti li jkollna dawl tajjeb, poġġaman ma xiex inżommu fit-taraġġ u li nneħħu twapet li jistgħu ifixkluna. Tikka aktar fuq saħħtek. Ilma żejjed fil-ġisem u importanti li jitneħħa. Dan peress li jtellef mit-taħbit tal-qalb kif ukoll itellef in-nifs. Jeżistu pinnoli apposta li jgħinu biex jitneħħa dan l-ilma fi ftit jiem. Insibu wkoll tipi differenti ta' ikel, ħwawar u xorb li jistgħu jgħinu biex jitneħħa dan l-ilma żejjed. Fost dawn insibu iż-żriera ħsuwed magħruf aħjar bħala kemmun. It-te magħmul mill-weraq tal-hibiskus, il-ġinġer, it-tursin u l-kafeina. Anke l-alkoħol jista' jneħħi l-ilma żejjed mill-ġisem, però nafu biżżejjed l-effetti negattivi tal-alkoħol fuq il-ġisem. Tikka aktar fuq saħħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.